Unfakkarkom biex titlu fis-sit tagħna EKODJAR.com fejn hemmhekk se nibqgħu nżommukom aġġornati anke wara li jispiċċa l-programm għaliex aħna nixtiequ li nibqgħu EKODJAR. Kemm hemm però? Bħal xi sar, għax beda s-sajf? Għax beda s-sajf dejjaq nis-sajf jinna persuna tax-xitwejn għall-bar tinħossi kolli fl-għada hemmhekk. Mela għal xi x'ġara? Għax tiġi qed sena tajbu għalija, forsi qatt iħolli hemm għalija kienet tajbu. Għax aħna l-Inter għadna l-lik. Veru? Mala. Għaw, taf kif tħajt li kexxu? Batilna John mistoqsija u għanajdilek. Għalna ħelu EKODJAR, jiena John, iffissat fil-United u li t-tifel li uffissat daqsi, nishtiq nagħmlu l-kamra tas-sodda miżbuha ħamra u sewda. Taħsbu li tajba minħabba li jgħidu li ċertu kuluri jagħmlu l-ħsara. Jiena ħamra u sewda żgurlilek jieku, żgurlilek. Le? Le, le, le. Nridu nsaqsu xat li jifem ma fiħ. Eżatt, u għahna se nibatu l-Denjen u zaħimur jistaqsi l-mar. Dak il-kuġin tijaj, għat li il-kuġin tijaj. Mark, edin f'kamra bajda verġni għada maħadiċ għatra zeba. Issa, indi naf kem tħobb tippritka fuq il-kuluri. U għanna waħda mill-mistoqsijiet li daħlet inna, naħna ekstramba. Dan huwa fejn kbir tal-United u li t-tifel li xtieq jiżbuħlu l-kamra. Ħamra u sewda, u staqsina jekk tagħmilx ħsara, naħseb ħsara hija kelma kbira jiena. Mingħajr ma nsemmu tal-personali tal-każ, inħallu naqra l-aġenda tajjeb. Mela immaġina inti qed tgħix kuljum ġurnata wara waħda ra l-oħra u għall-ewwel forsi tidħol u tara affarijiet impressjonanti f'kamra sewda, imma l-kulur huwa tqil. Kemm l-aħmar u kemm l-isfed? Kemm Ejna jidu, għax inti għandek, għax ma naqbilx miegħek fuq l-aħmar. L-aħmar jintuża anzi, l-aħmar huwa xi ħaġa iktar eċitanti, iktar vibranti, tal-imħabba. L-aħmar mhux hi superiklu hekk? Le, l-aħmar konsidrat bħala xi ħaġa ta' imħabba, bħala xi ħaġa ta' vibranti. Allura f'kamra tas-sodda issib il-vjola, l-aħmar. Għandhom il-konness ta' xi ħaġa sexy, mhux hekk? Ħafna, jiġifieri il-kulur qed jeffettwa. Dawk il-kulur normalment ħajsibuhom, ħajattribwixxuhom ma' postijiet fejn hemm affarijiet bħal sess u affarijiet hekk. Le, issa mbagħad għandek il-kuluri li jikkalmawk. Per eżempju bħall-aħdar, jekk tmur fil-kampanja, aħna għandna l-assoċjazzjoni ta' tranquillità, ta' kalma. Sa ċ-ċelesti passema. Imma ċ-ċelesti huwa xi ħaġa li tqajmek hija xi ħaġa kiesħa. Mela ma ħaġbu, ma naqgħux bħalha. Le, forsi jeffettwa b'naqra ħażin. Le, ma l-verità għax inti l-assoċjazzjoni ta' dak li tħoss u dak li minn għalik mhux bil-forsi huma l-istess. Issa per eżempju jekk nagħmlu navy blue, minflok nagħmlu bħal kulur tas-sema, per eżempju, jew bħal ta' blue lagoon dak il-turkwas, l-effett huma differenti, il-navy blue huwa iktar tranquil, iktar imma meta tidħol f'kamra jinnna turkwas jew blu differenti ħatqajmek. Biex nirrispondu lil dan ir-raġel, li tagħmel kamra ħamra u sewda. Għall-moħħ, immaġina dajrit jagħmel homework fija, jrid joqgħod fija, jrid joqgħod fija, jikteb tifhem ara le, allura kieku jiena nirrakkomanda li tagħmel il-ħitan jiena jgħidu bojot biex nsemmu l-abjad għax hemm kuluri diversi mista' jagħmlu effett. U mbagħad pereżempju wara s-sodda jew ikun hemm ħajt minnhom. Nisbaw di il-bandira, jew namlu bandira, jew namlu njama, headboard ta' sodda, per eżempju, tkun il-bandira tal-klab u tagħmilha kbira, ma' importat. Imma mhux li qed tassorbi kollox. Ħantik eżempju, meta inti aħna per eżempju bħalissa nużaw ħafna madum skur u jkollok it-toilet abbjat u s-sink abbjat u meta jiġi d-dawl jirrifletti fuqhom, inti joħroġ l-effett tal-kamra tal-banju. F'kamra ta' sodda ma sax mhix l-istess effett, m'intix dieħel siegħu ħadd toħroġ, tagħmel ħafna ħin hemmhekk, tgħidli ħafna ħin bajn hija magħluqa. Iwa u le għax illum il-ġurnata l-kamra ta' sodda saret parti mill-ħajja peress li d-djar qed jiġkienu, ra saret parti mill-ħajja ta' kuljum. U għandna bżonn naħsbu psikoloġikament
l-ambjent li qed ninalqu fih id-dar irid ipatti għax fej qabel kellna ħafna iktar għalihi. U tgħallimniha sew fil-żmien il-COVID li għamilna ġranet. Ħafna għamlet differenza li tara li inti jkollok ambjent tranquill fej aħna noħorġu fl-istress fit-traffiku x-xogħol. Imma meta morna d-dar, il-kulur li għandna u l-ambjent li għandna qed itina ambjent ta' tranquillità. U mhux kuluri, jiġifieri mingħajr ma tillimita għal ċertu kuluri tista' toħloq dawn l-effetti li inti għandek. U tagħmel xorta l-aħmar u l-iswed. Mark kien naħsibek nibqgħu din fuq il-kulur nagħmlu sa tapitana. Diffiċli biex tispjega kunċett għax il-verità hi dan li kulħadd għandu dritt joġbu kulur iktar minn ieħor tajjeb. Allura inti l-mod kif timplementa dak il-kulur ħajamillek għalhekk m'aħniex qed nagħżlu kemm jista' jkun qed noqgħod lura milli ngħid kulur dak jew kulur dak huwa l-aħjar, għax il-persuna teffettwah ukoll. Allura kif nimplementaw, kif inħawdu jew fejn inpoġġu dal-kuluri, se tkun il-mod li wieħed irid jiddiskutu jara biex jixorta joħloq l-atmosfera u psikoloġikament jgħinu wkoll. Għal darba oħra jekk ikolkom xi mistoqsijiet fuq il-kulur tal-kmama, tiddejqu xejn EKODJAR.com saqsu lil Mark u Mark b'xi mod jirrispondikom kollha, tajjeb jgħinkom.